nien jabru in sara blag bar ferhu heja amoru imoru sabet Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ David Attart. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, bit-twelid ta' ibnek il-waħdieni, inti tajd bidu għal emil tiegħek tal-għaġeb biex isseħħ il-fidwa tal-poplu tiegħek. Wettaq il-fidi fina għaddejja tiegħek u wibqa' mexxina int sa ma naslu biex niksbu il-premju tal-glorja li wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Kull min u imwielet minn Alla ma jagħmilx dnub. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, tħallux min qarraq bikom. Min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih innifsu. Bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der l-iben ta' Alla biex iħodd kull ma għamel ix-xitan. Kull min u imwielet minn Alla ma jagħmilx dnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih. Ma jistax jidneb għax hu imwielet minn Alla. B'dan jidhru min huma ulied Alla u min huma ulied ix-xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas min ma jħobbx lil ħuh. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu ir-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. Ħajċabċbu x-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġwanni reġa' kien hemm ma' 2 mid-dixxiepli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxiepli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mexjin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Fejn toqgħod, Rabbi? Li tfisser Mgħallem. U weġibhom: Ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-10 sija. Wieħed mit-2 li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indrij hu Xmum Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħoħ Xmun u qallu: Sibna l-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: Inti Xmum bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-mulej. Ħuti Eżies, il-Vanġilu tal-lum ma jirrakkontalniex sempliċement is-sejħa ta' dawn id-dixxiepli, imma qed jirrakkonta is-sejħa u l-missjoni tagħna. L-ewwel qabel kollox kemm sabiħa din ix-xhieda ta' Ġwanni li juri lil Ġesu. U dawn id-dixxiepli li semgħuh jgħid sempliċement semgħuh. Iħallu l-Ġwanni u jimxu wara Ġesu. U Ġesu jagħmel logħba ma' dawn id-dixxiepli kif ħafna drabi jagħmel magħna. Mhux biex ifixkilhom, imma biex huma jiċċaraw dak li qegħdin jagħmlu. Iħares lura u jarawhom mixjin warajh u jistaqsihom: Xi tridu? Għalfejn qed timxi warajja? Forsi din hija mistoqsija profonda li għalija kull wieħed u waħda minna irid jirrispondi fil-fond ta' qalbu. Jien li ġejt hawn il-Knisja, li ġejt biex niltaqa' mal-mulej, li ġejt fid-dar tiegħu kif għamlu dawn id-dixxiepli, fejn toqgħod, marru u qagħdu miegħu dak il-jum. Jiena u int, x'qiegħed nistenna mingħand il-mulej? X'qiegħed infittex? Qiegħed infittex li jagħtini dak li jien nixtieq? Jew qiegħed infittex li nagħmel dak li jixtiequ minni? Hawn qiegħda d-differenza Eżies. Infatti Indrij meta jmur lura d-dar, imuru jgħidlu: sibna lil dak li konna qegħdin nistennew, sibna lil Messija, lil dak li salvana. Aħna ħafna drabi Eżies infittxu forsi ħafna rqaqat mingħand il-mulej, nistennew ħafna ntietef li m'għandhomx sugu. Imma l-aktar ħaġa li għandna nfittxu hu
is-salvazzjoni tagħna. Inresqu għand il-mulej il-fraġilità tagħna, id-dnub tagħna u nitolbuh jaħsilna id-dnubiet tagħna, in-nuqqasijiet tagħna. Nitolbuh li jagħmel minna persuni li nixbħu lilu. Dan hu l-importanti tal-ħajja eżies. Dan hu li jfisser li timxi wara l-mulej. Imbagħad il-Vanġelu jagħlaq din ix-xhieda hekk sabiħa. Sibt lill-Messija, il-Kristu, il-midluk ta' Alla. Aħna l-itfal tagħna, l-żgħażagħ tagħna, qegħdin nagħmlu bħal Indri inresquhom kif għamel Indri ma' ħuħ Xmun għand il-mulej, jew inħalluhom jasqu għal rashom mingħajr ma nindikawlhom it-triq, mingħajr ma ngħinuhom aktar u aktar meta hemm dinja li qiegħda tfixkilhom. Din hija r-responsabbiltà tagħna eżies. Ara ma taħsibx li għax jien nimxi wara l-mulej jiena lest. Għandi dmir li kif jien sibt il-mulej jimlili l-qalbi, irrid inwassal oħrajn għandu biex huma wkoll ikollhom il-paċi tiegħu. Alla l-Missier bat l-ibnu inwilet minn Marja Verġni biex ineħħi id-dnub u jatina l-ħelsien. Nitolbuh u ngħidulu salva l-ħajja tal-fqajrin tiegħek, mulej, salva l-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Għal-membri tal-poplu tiegħek li jirċievu sejħa biex huma wkoll jimxu mill-qrib wara Kristu fil-ħajja reliġjuża jew fis-saċerdozju ministerjali, nitolbu. Nitolbu mulej għas-setanin tal-art biex huma jarfu jiftħu qalbhom għall-kelma tiegħek u jaħdmu għal paċi dejjema fost l-umanità, nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna li jħossu s-sejħa li jimxu wara Kristu ibnek biex b'kuraġġ u ma jwieġbu b'ġenerożità għas-sejħa li jagħmlilhom, nitolbu. Għalina l-koll biex narfu nsibu momenti, ħinijiet fil-ħajja tagħna ta' kuljum fejn noqogħdu bil-qiegħda miegħek, nisemgħu il-kelma tiegħek u nożżuha f'qalbna biex ngħixuha, nitolbu. Inresqulek mulej id-batijiet ta' ħutna l-morda. Għamel li huma jħossu l-faraġġ tiegħek li jidher fuq kollox fil-għajnuna u fl-imħabba ta' dawk li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna, nitolbu. U Alla missierna ibnek ġie fid-dinja biex jaqret il-qawwa tal-ħażin. Atina l-kuraġġ li jimmexxija mill-Ispirtu tiegħek aħna nimxu warajh qalb miftuħa. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja.
Imbira kient mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tiddili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna inti tagħtina lilek innifsek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Bih idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġrad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. ħallejtu Alla sema biex tgħix fostih il-bnedmin, sirt bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħaddiem, sirt bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħaddiem. Bambin xkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajf tal-ħtija, u Alla taħnina, min kem dbatija tejn, minħabba dawk li fdejn, min kem dbatija tejn. Lemhu kutredu l-kwikeb, xidraw tarbija far, kim edha fuq titib
fost il-fqar, imqeda fuq tittiben, tal-ifqar fost il-fqar. Widdew bil-qawwa biex l-izbaħija, juruħ lewietek l-ommok Marija, u maħallina, dirajna il-bennu, u ma qalbna il-ħadru, dirajna il-bennu, u ma qalbna il-ħadru. Nitolbu. Għatina nitolbuku Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteeri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus Jedna. Kiejew ngħidu dawn it-tliet Ava Marijiet illumna Marija nofruhom hekk għall-morda tagħna, kemm dawk fid-djar tagħna kif ukoll dawk li qegħdin fl-isptarijiet. Hekk biex isibu tassew min jieħu ħsiebhom u jħossu l-imħabba ta' dawn il-persuni. B'hekk jħossuhom tassew li Alla huwa viċin tagħhom. Ma ninsewx, aħna mibgħuta biex inwasslu il-preżenza ta' Kristu. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Oċ
الدعوة